Illum ġejna hawnhekk fil-Birgu propjament fix-xatt fejn hawn il-Mużew Marittimu. Dan il-bini jinsab f'dak il-bini li qabel kien jissejjaħ bħala l-Fran Navali tas-Servizz Ingliż. Bħala binja inbniet fuq pjanta ta' William Kemp u ħadet post bini ieħor importanti li kien l-Arsenal tal-Galeri tal-Ordni ta' San Juan. Illum il-ġurnata f'dan il-bini kif għattilkom hawn miġbura l-istorja ta' pajjiżna, l-istorja marittima. Aħna sejrin nidħlu nagħtu daqqatajn il-perjodu Ingliż. Il-mużew jiġbor fih l-istorja marittima ta' pajjiżna kollha, sa minn żmien il-preħistorja għal żminijiet tal-lum. Illum aħna ser nagħtu daqqatajn il-perjodu Ingliż li beda nhar il-5 ta' Settembru tal-1800 u spiċċa nhar il-31 ta' Marzu tad-79. F'dan il-perjodu Malta kienet tista' tgħid waħda mill-iktar portijiet importanti li kien hawn fil-Mediterran u dan il-mużew qed jippreżenta din l-importanza b'mod partikolari. Il-ħajja marittima ta' pajjiżna kienet konċentrata l-iktar fiż-żona ta' madwar il-portijiet. Hawnhekk naraw aspetti differenti. Il-ħajja li kienu jgħixu l-Maltin u l-konnessjoni tagħhom mal-baħar. Barra minn hekk ukoll naraw is-Servizz Ingliżi u x-xogħol li kienu qegħdin iwettqu f'pajjiżna, kemm min-naħa ta' tard snari u anke l-attività navali li kellhom tal-flotta li kienet sorġuta f'pajjiżna. Il-ħajja marittima wkoll kienet teffettwa ċertu binjiet li kienu qed jinbnew madwar il-port. Pereżempju dan il-mudell li juri l-isptar ta' Bigi li kien sptar navali li nbena fuq l-olja ta' Bigi. Hawn rappreżentazzjonijiet ukoll u ħafna xogħol li juri dak kollu li kien isir fit-tarzzna ta' Malta. Nafu li t-tarzzna ta' pajjiżna kienet importanti ħafna l-attività marittima u anke xogħlijiet li kienu jsiru fuq il-flotta. U hawnhekk f'dan il-mużew insibu diversi xogħlijiet u rappreżentazzjonijiet li jispjegawna sewwa x-xogħol li kien isir fit-tarzna. Barra minn hekk insibu wkoll rappreżentazzjonijiet ta' kif kienu jgħixu l-Maltin, pereżempju l-ħwienet tax-xorb li kienu jiffrekwentaw il-Baħrin, u ħafna binijiet oħrajn u knejjes u anke pittura li turi kollox l-attività li kienet issir madwar il-portijiet ta' pajjiżna. Sfortunatament xi kultant il-pożizzjoni ġeografika ta' Malta daħlet lil Malta f'diversi konflitti u gwerer. F'dan il-mużew naċċennaw b'mod partikolari għal gwerer li kellha x'taqsam Malta magħhom, sija dawk b'mod indirett u anke dawk b'mod dirett. Hawnhekk insibu wkoll affarijiet li kienu jintużaw fil-gwerer bħal pereżempju fit-Tieni Gwerra Dinija, oġġetti u armamenti li ntużaw waqt dan il-konflitt. Però għal dak il-an, Heritage Malta għandha mużew ieħor fil-Belt Valletta li jitkellem propju fuq it-Tieni Gwerra Dinija. Hawnhekk aħna nitkellmu fuq l-affarijiet u l-armamenti li kienu jintużaw fuq il-baħar biss.
ċertu postijiet fil-mużew insibu rappreżentazzjonijiet bħal di, per eżempju, li Turina kif kien ikun il-ġewwieni ta' ġifen fi żmien l-Ingliżi, speċjalment fil-livell fejn kienu kun hemm il-kanuni. Dawn ir-rappreżentazzjonijiet ikomplu jqarbu lill-viżitatur tal-mużew lejn ir-realtà u għalhekk huma importanti ħafna f'mużew bħal da. L-għan tal-Mużew Marittimu u li jagħti identità lill-poplu Malti, li ngħidu l-istorja tal-baħar f'Malta. Malta gżira imdawra bil-baħar u din l-istorja twila ħafna ħafna. Huwa ħaġa importanti ħafna li l-Maltin jieħlu ġol mużew u jaraw x'aqhom fil-mużew. U aħna permezz ta' dan inkunu nistgħu nwasslu aktar il-messaġġ tagħna. Nagħmlu dan billi norganizzaw ħafna attivitajiet differenti. Fostom ikun hawn open days fejn in-nies jistgħu jintaqgħu ma' personaġġi tal-baħar, personaġġi li jgħixu f'pajjiżna mijiet ta' snin ilu. Imma aħna neħtlu fl-inqas dettall x'kienu qegħdin jieklu dawn in-nies, kif kienu jħallsu ix-xogħol tagħhom kif kien jitħallas, kif kienu jiġġieldu. Hija storja tal-Malti, l-istorja tal-Malti li sawwar dan il-ġens tagħna. Ġewwa l-mużew hawnlok fejn isiru esibizzjonijiet temporanji. Ħafna artisti jiġu hawnhekk u jagħmlu l-esibizzjoni tagħhom. Ġeneralment ikunu affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-baħar. Iżda ikun hemm ukoll esibizzjonijiet li m'għandhomx x'jaqsmu xejn mal-baħar huwa spazju sabiħ ħafna fuq il-port, allura huwa post li nfittex ħafna. I'm over the moon to show my marine paintings, which is based on history at sea. I paint from the archives of different ships' logbooks, journals, letters home from a young midshipman to his mother or a captain to his wife. And a good example is this here, which is Captain Pellew's action off of the French coast and the Amazon went on the rocks. Captain Pellew described the moonlight scene and from his notes I painted this painting. Fost il-ħafna esebiti li nsibu f'dan il-mużew, waħda mill-iktar attrazzjonijiet hija din, il-pulena tal-ġifen Iberja. Dan il-ġifen kien ġifen kbir ħafna tal-injam li meta ma baqax jintuża kien ġi sorġud viċin Sant'Anġlu u hemmhekk kien jintuża bħal offiċini. Illum il-ġurnata l-pulena tiegħu qed hawnhekk esebita f'dan il-mużew ukoll. Ġejna fit-tmiem ta' din il-mixja li għamilna f'parti minn dan il-mużew. Darb'oħra nerġgħu niġu f'dan il-mużew u nerġgħu nżuru iktar partijiet bħal pereżempju din, il-parti tal-Ordni ta' San Ġwan. Però għallum daqshekk. Minn hawn ftit ieħor se nkomplu bil-programm Malta u lil minna u nkomplu naraw x'għandu preparat għalina llum.